Waqt il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea dwar l-affarijiet ġenerali fi Brussell, il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Edward Zamit Lewis saħaq fuq il-ħtieġa ta' mekkaniżmu permanenti għal relokazzjoni tal-migranti. Spjega kif ma nistgħux insolvu din il-kwistjoni mhux b'mod sostenibbli. Ovvjament ma nistgħux nibqgħu nittekiljaw il-kriżijiet ad hoc waħda però jrid ikun hemm mekkaniżmu ta' solidarjetà bejn l-Istati Membri kollha tal-Unjoni Ewropea u għalhekk se nibqgħu ninsistu fuq din id-diskussjoni. Fil-kuntest tar-riforma tar-regolament ta' Dublin dwar l-immigrazzjoni, il-Ministru Zamit Lewis qal li jeħtieġ li jintlaħaq bilanċ bejn ir-responsabbiltajiet tal-Istati Membri u l-valur tas-solidarjetà. Dan biex ikollna ftehim komprensiv li jaħseb għal pakkett leġislattiv tar-riforma tas-sistema tal-ażil. Intant fuq il-mejda tad-diskussjoni kien hemm ukoll il-qafas finanzjarju li ddetermina l-budget tal-Unjoni Ewropea għas-snin 2021 u l-2027. Flimkien ma' segretarju parlamentari responsabbli għal fondi Ewropej Aaron Farrugia, Zamit Lewis kellu laqgħa wkoll mal-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-Budget u Riżorsi Umani Gunther Oettinger. Il-Ministru Edward Zamit Lewis sostna l-pożizzjoni ta' Malta favur ftehim ġust li jirrispetta r-realtajiet tal-pajjiżi kollha u li jkonsolida l-progress soċjo-ekonomiku ta' pajjiżna. Fir-rigward tal-proposti tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-saltna ta' dritt, il-Ministru Zamit Lewis qal li Malta tilqa' dawn il-proposti speċjalment il-mekkaniżmu tal-evalwazzjoni bejn l-Istati Membri. Qal li huwa importanti li dan il-mekkaniżmu ikun oġġettiv imsejjes fuq l-evidenza u ma jiddiskriminax bejn pajjiż u ieħor biex bekk titkattar is-saltna ta' dritt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.